Fl-Università l-qadima saret diskussjoni u dialogu dwar il-qagħda tal-Libja. Il-membru Ewroparlamentari Roberta Metsola tenniet li għandu jkun il-poplu Libjan il-koordinatur tad-destin tiegħu stess. Metsola għamlet diskors pjuttost differenti minn dak li tenniet mal-ġurnali aktar kmieni dan ix-xahar. Roberta Metsola qed tikkritika lill-Gvern Malti talli qed iżomm pożizzjoni newtrali. Il-pożizzjoni li qed jieħu l-Gvern ma żommx lil pajjiżna milli jieħu sehem fejn ikun hemm bżonn biex fazzjonijiet differenti jersqu lejn id-dialogu. Kif spjega s-Segretarju Parlamentari Ian Borch waqt l-istess diskussjoni, pajjiżna kien min tal-ewwel li tkellem dwar il-vakum li nħoloq meta tneżżam il-poter il-Kurunnel Gaddafi. L-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi tenna dak li qed jipprattika l-Gvern bil-pożizzjoni li qed jadotta li l-Komunità Ewropea ma tistax tieqaf temmen li l-poplu Libjan kapaċi jsolvi differenzi internament. Id-diskussjoni fokat fuq l-esperjenzi diversi ta' dawk li b'xi mod kellhom jew għad għandhom x'jaqsmu mal-Libja. Fosthom Mary Fitzgerald, ġurnalista u analista bbażat tal-Libja. Saret li Benghazi qed iniffet lilu nnifsu. Wara li fl-2011 l-istess belt kienet gburija li weldet ir-rivoluzzjoni li waslet ta' tmiem ir-reġim ta' Gaddafi, issa donnu kulħadd għandu tmexxija f'idejh, iżda fl-istess waqt ħadd m'għandu tmexxija f'idejh. Iddeskriviet is-sitwazzjoni fi Tripli bħala waħda mhux normali tant kemm normali. Fil-waqt li l-ħwienet għadhom miftuħa, it-tfal għadhom imorru l-iskola u l-ħajja qiegħda tkompli hemm sens qawwi ta' biża'. Diħel kullimkien dak li sejħitlu l-valenu tal-polarizzazzjoni u l-poplu m'għadux jafda wieħed lil ieħor. Fil-vant tal-Libja qed tiżdied il-lealtà lejn il-ġeneral Khalifa Haftar bħala kap tal-armata. Mary Fitzgerald esprimit tħassib li hu wkoll jista' jkun taxkil jekk jiddetta minflok imexxi. Stqarret li la darba ħafna miż-żgħażagħ daqu ftit mill-poter motililhom permezz tal-armi qed jirriżulta diffiċli għalihom jikkonvertu lejn id-diplomazija.